Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ħabbar żewġ proposti mirati lejn laqdiet volontari. Waqt attività politika fiż-Żejtun, Dr. Borg spjega li taħt gvern ġdid nazzjonalista laqdiet mhux governattivi reġistrati u laqdiet volontarji jirċievu r-refużjoni kollha tal-VAT li jħallsu fuq oġġetti u servizzi marbutin direttament mal-missjoni tagħhom. Il-kap nazzjonalista ħabbar ukoll li gvern nazzjonalista se jara li jestendi l-prinċipju tax-xiri ta' proprjetà tal-gvern għal dawk laqdiet mhux governattivi eliġibbli. Spjega li hawn ħafna qdiet mhux governattivi li ilhom snin joperaw minn proprjetà mikrija mill-gvern u ta' spiss investow ir-riżorsi limitati tagħhom biex iżommu jadattaw dawn il-postijiet għal benefiċċju tal-pubbliku. Għalli bl-estensjoni tal-prinċipju ta' xiri ta' proprjetà tal-gvern għal dawn l-NGOs, il-Partit Nazzjonalista se jagħti nifs ġdid lil Malta. Fl-intervent tiegħu, Dr. Borg qal li l-erba' il-Prim Ministru tefattajn u l-għada ħeba idu għax qalli ma laqax l-appell tiegħu biex imurant il-Pulizija quddiem l-akkużi serji li għamel fil-konfront tiegħu tal-Partit Nazzjonalista dwar il-proġett propost tal-Mediterranean Maritime Fuel Hub Firds Bank. Il-Kap Nazzjonalista Alex Borg qal li Malta jissoqilha aħjar minn Prim Ministru li skontu jammetti li b'mod każwali jiltaqa' ma' frodisti u kontrabandisti bħalli kieku xi ħaġa normali.